Il-Prim Ministru Robert Abela semma kif is-soċjal għal dan il-gvern u ta' priorità essenzjali għaliex permezz tal-investiment fis-soċjal pajjiżna qed joffri opportunitajiet ta' kwalità lil kull faxxa tas-soċjetà. Tenna li tkabbir fis-suq tan-negozju qed iseħħ grazzi għal ħidma bieżla waqlija minn Gvern Laburista fejn innota rata ta' qatt li dejjem qed tkompli tonqos u l-impjiegi ta' kwalità qegħdin dejjem jiżdiedu. Aktar minn hekk, Dr. Abela me referenza għas sondaġġ ta' Vincent Marmara li ġie ppubblikat matul il-konferenza l-Istat tan-Nazzjon fejn mir-riżultati li ħarġu der biċ-ċar kemm il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech m'għandu xejn għajr kliem ta' tieħ il-qalb għal faxxa żagħżugħa tagħna. L-iktar kategorija ta' persuni ġo dan il-pajjiż li hija ottimista dwar il-futur ta' pajjiżha u dwar il-futur tagħha ġewwa pajjiżna hija dik taż-żgħażagħ bejn 16 u 25 sena. Mela l-Partit Nazzjonalista b'mod populist qed idaħħal id-dwejjaq li sinonimu miegħu illum dwejjaq u tieħ il-qalb li żgħażagħ imdejqin f'pajjiżhom u s-servi jurik bil-kontra. Kien hawn ukoll meta l-Prim Ministru ħabbar li l-Kabinett għadu kif iddeċida li jestendi t-tax credit ta' €750 fotja lil ġenituri ta' tfal b'diżabilità li dħul tagħhom mhux taxxabbli biex jikkopru l-ispejjeż għat-terapija tuliedhom. Il-Prim Ministru tenna jgħid li l-ħidma tal-Gvern trid tissokta bi sħiħ anke matul is-sajf u li l-umiltà fost il-Gvern trid tibqa' preżenti f'ħidmithom partikolarment mal-poplu Malti Wawċi. U għalhekk li jien ma nitħaddeb b'ewforija. Anzi ngħid iktar irridu naħdmu fadal ħafna ħidma x'issir u l-isfidi mhumiex żgħar. Jiġifieri l-isfidi li hemm hemm barra li naturalment li l-pajjiżna jortuħu kollox pajjiżna mhux magħluq f'bozza mill-bqija tad-dinja. L-isfidi huma kbar li jeħtieġu focus kontinwu fuq it-tkabbir ekonomiku, focus kontinwu fuq il-finanzi tal-pajjiż, focus kontinwu fuq kull settur li naraw li jibqa' jmixi b'mod tajjeb għax l-isfidi tal-lum huma massivi, però nemmen ukoll għandna l-ħila illi jekk nibqgħu iffokati kif aħna u nibqgħu b'dik l-enerġija u b'dik il-grinta, ġifieri ħadd ma jaħseb li ġej xi sajf li xi ħadd jista' jgħid ħan irrilassa ftit mill-ħidma. Nitkellem fuq mijiet f'pożizzjonijiet li timexxi l-ħidma tal-Gvern l qudiem. Anzi, millum irridu nibqgħu nintensifikaw il-ħidma u nafsu l-gass iva fuq il-pedala tal-ħidma għax hemm ħafna ġertejn li programm elettorali wettaqna 70%, kuntent ħafna. Ma fadal 30 xi wettqu sad-data tal-elezzjoni ġenerali li mhux ftit lanqas ġifieri 30% u probabbiltà jkunu 30% l-aktar challenging dawk jiġifieri fadal xi wettqu.